Wara 7 xhur ta' stennija One.com.mt żvela l-pjan short term ta' Marte Sportelli u Simon Busuttila l-immaniġġjar ta' traffiku. Dan id-dokument kien żvelat riżultat ta' leak intern mid-dar ċentrali. Il-weda ewlenija fid-dokument Reducing Traffic Congestion hi li l-Partit Nazzjonalista se jħejji pjan jekk ikun fil-gvern. Din il-aktar weda b'saħħitha li l-kap saħansitra jirrimarka fil-messaġġ tiegħu fl-istess dokument. Però dan il-pjan diġà qed jitħejja mill-gvern preżenti, peress li din is-sena jintemmu deadlines imposti mill-Unjoni Ewropea u pajjiżna ma jistax jistenna. Proposta oħra li tispikka hi li jkunu mħeġġa sistemi fejn in-nies jażlu l-ġranet meta joħorġu bil-karozzi tagħhom. Fi kliem ieħor sistema fejn f'ċerti jiem wieħed imur ix-xogħol bil-karozza tiegħu u f'oħrajn bir-rota, it-trasport pubbliku jew jiddobba lift. Il-kumplament tar-rapport jirreferi għal statistiċi dwar xawn fit-toroq Maltin. L-ammont ta' proposti huwa limitat u jinkludi proposti li jew qed iseħħu jew seħħew diġà. Fosthom il-miżura li tinċentiva l-użu tal-muturi. Miżura oħra li tissemma u li diġà għaddejja konsultazzjoni dwarha hija dik dwar il-ħinijiet li fihom jinġabar l-iskart. Mistenja wkoll terġa' tissemma l-proposta li Simon Busuttil jirrepeti kull darba, dik li tfal kollha jużaw trasport tal-iskola b'xejn. Madankollu, minkejja li għaddew 7 xhur, l-imkejjen tagħna żvelaw li l-Partit Nazzjonalista lanqas biss wasal biex jagħmel analiżi ta' kemm jiswew il-proposti tagħhom, anke jekk dawn issemmew fir-risposta l-Baġit f'Novembru li għadda. Fis-sigħati li ġejjin One.com.mt jibqa' jiżvela aktar dettalji.